Hemm bżonn li pajjiżna jkollu sistema ta' saħħa tal-aqwa kwalità. Kien dan il-messaġġ li wassal il-kelliem tal-Partit Nazzjonalista tas-Saħħa Stephen Spiteri meta indirizza konferenza li tellet mill-Mental Health Network il-ġimgħa fil-għaxija fl-okkażjoni tal-15-il sena mit-twaqqif ta' din l-għada. Id-Deputat Nazzjonalista ffaħħar ix-xogħol li qed tagħmel din l-għada li dejjem tpoġġi lill-pazjenti fiċ-ċentru tal-ħidma tagħha. Stephen Spiteri qal li l-Gvern qatt m'għandu jħalli persuni jitkarbu għat-trattament u l-kimoterapija li mingħajrha il-pazjenti qatt ma jkollhom ċans li jelbu l-battalja kontra l-kanċer. Kien fid-dawl ta' dan illi wiegħed li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jaħdem biex jassigura li pajjiżna jkollu l-kura kollha meħtieġa biex jingħata l-aħjar lil Maltin u l-Awċin. Stephen Spiteri fakkar li pajjiżna jista' jaħdem ma' pajjiżi Ewropej li joffru kura ta' trattament tal-kanċer biex permezz ta' arranġament il-Maltin jieħdu l-aqwa servizz, anke jekk dan ikollu jsir barra minn pajjiżna. Gvern Nazzjonalista dejjem investa fil-kura tal-kanċer, tant li kien fassal u bena ċentru tal-onkoloġija bi Sweet Mater Dei, ċentru li għadu jintuża sal-lum u li sar b'investiment ta' miljuni euro.